lura l-programm għandi l-ħabib tagħna Mattejos Grasso kif smajtuh qed jgħidilna x'inhu tajjeb u mhux tajjeb, però ma nallarmawx ruħna, importanti ħafna li tifhem ma nallarmawx ruħna. Mattejos, għandi jien dejjem naħel mal-imbirek selli dimma xirritni kol biex pala dieta lew. Mela, assolutament le, ġifieri għaw dieti ta' li huma vegetarian diets, per eżempju, jgħidulhom illi ma jieħdux prodotti li huma ġejjin mill-annimali. U sabu ġifieri anke riżultati mill-aqwa. Għas-saħħa dak li jkun, anke l-apparenza ħatejna. Ġifieri jekk inti tagħżel dik il-ħajja, well and good. Però naraw l-estremitajiet ukoll, ġifieri hemm min jagħmel vegetarian diet pereżempju u jkun underweight jew anorexic. Hemm min jagħmel dieti in inverted commas li jinkludu anke laħam u affarijiet u xorta huwa forsi xi ftit anorexic u underweight, ġifieri mhix kwistjoni ta' x'niekol il-problema, il-kwantità. U daqs kemm hija l-kwantità importanti biex ma nżidux peace, hija importanti wkoll biex ma niġux underweight. Għaliex għax underweight kważi di tista' tkun daqsxejn xokkanti għan-nies. Hija aktar perikoluża f'ċertu okkażjonijiet milli tkun ftit overweight. Ajjeb, ġifieri mhux qed inqabbel underweight ma' obese għax it-tnejn huma perikolużi immens. Però ikolli nażel bej underweight u ftit overweight, dak minnu daqsxejn overweight huwa ħafna iktar b'saħħtu milli minnu underweight. Dik hija xi ħaġa l-importanti wasluha. X'qed nipprova ngħid? Li qed nipprova ngħid huwa illi inti tikol x'tikol il-preferenzi tiegħek tajjeb jiena min jien biex niġi ngħidlek leħi kul hekk. Jiena min ħadd, ġifieri aħna hawnhekk biex nitkellmu biex nispjegaw daqsxejn. Aqbad stili li huma tajbin. Hemm kontroversi kemm trid. Hemm min jgħidlek le suppost hu ħaxix biss għax sabu hekk u hekk. Hemm min jgħidlek il-isma' suppost hu laħam biss għax ibniedem magħmul jikkaċċja. Fil-verità, sabu illi fi kwantitajiet kontrollati xejn mhu se joqtlok u xejn ma jagħmellek mirakli, ġifieri. Jina nfakkar il-numru tat-telefon tagħna 28057 tridu tingħadu tistaqsu xi ħaġa l-Mattejos. Mattejos, ġifieri dawk li jkunu qed jagħmlu d-dieta u jkollhom minna fil-lista tal-ikel ejja niftehmu hekk tajjeb. Dawk ħajmutu bil-ġuħ. Jiena ma naħsibx. Tajjeb, ġifieri dawk ħajqdu neqsin. Jien naf ma jistgħux jieklu ħafna hekk u hekk ma tafx inti. Pereżempju jiena. Jiena nħobb ħafna l-ġubun. Tajjeb. Xorta qed indaħħal naqra ġubun. Ġifieri mhux ħammut mingħajr ġifieri dawk illi ħajamlu d-dieta, dawk illi jixtiequ jibdew sewwa. Jiena nemmen ħafna li persuna professjonali tista' tgħinek ħafna. Dik nemmen ħafna fiha u nista' ngħid li qed ngħixha. Però ħatħalluhom bil-ġuħda u n-nies jiġifieri jien naf ma jkollhomx ikel biżżejjed għall-ġurnata kif. Jiena naħseb ikun hemm biżżejjed, imma ma nafx nagħlef idejk. Naħseb il-problema Margaret tibda minn pass qabel. Illi jekk aħna ħanaraw bħala xi ħaġa ta' ara nagħmel dal-perjodu hi, sakemm pereżempju jkollu t-tix tat-tifla, jew sakemm jgħaddi dak il-praċett, jew jagħmel hekk jew nagħmel hekk, u mbagħad nerġa' mmur għall-ħajja antika. Għax jekk naraw b'dak il-lenti, dik hija diġà ikkarigata s-sistema biex tfalli. Mela aħna ma rridux nagħmlu affarijiet estremi biex jaqduna għal dawk is-siġġimat imbagħad nafu biżżejjed. Kemm ħandhom dejjem l-istess ħaġa jien niekol. Kemm ħandhom inħossni bil-ġuħ. Jiena ħataqbiżli u jiena forsi ħanifanga u ħanisvolga darba dejjem. Irridu naraw bħala xi ħaġa illi inti biddilta b'tali mod li ħatkun iżomma għat-tul ta' żmien li qed tara quddiemek. Tieħu pjaċir tagħmilha jser. Tieħu pjaċir tagħmilha, jiena ngħid saying. Jiena anke meta nitkellem man-nies, ngħidilhom qatt tibdew xi ħaġa li m'intomx komdi biha. Full stop, laqqas tibdiex. Sib sistema li taħdem miegħek. Full stop, għaliex? Għax illum forsi għamilta, pitada hi, ġbajt. All right? U taqqa mhux qed ngħidu tieħu xi biċċa ħelwa dak it-tip ta' ċoċata. Taqqa qed ngħidu li tajt jiena ħi ribellajt daqshekk ġbajt minn issa l-qudiem dak kollu li kont qed nagħmel mhux ħanagħmel xejn minnu jew nagħmel vera ftit minnu. Jiena mnuni ħbieb il-Mattejos nammira għaliex ġieli l-ewwel waħda minn dawk illi ngħidu Mattejos waqgħid mhux tqum u tibqa' mixja. L-inkoraġġament kieku taf kemm itik boost. Anzi ma milxarija. Għax hu parti mill-ħajja. Għax ikun hawn ħafna ħanejdlek. Jien nitkellem ħafna nies saf in-nies kemm ifaxxu sewwa, imma pereżempju jgħidulek mhux hekk ma nbatlux kieku ħajqgħod jagħmel mhuwiex hu, mhux tal dik il-persuna. Għandna telefonata naħduha flimkien. Hello? Hello,
Lloyd. Sewa, hi għajdilna. Għandi t-lega d-sejura, jina għada taħna familja kolla qawlijin. Okej. Waħda familja kolla dejjajk. Lili, ma jemnu nisli minn mixajtni, koset l-affarijiet, ma ta' barra pastetti, patata, l-affarijiet ċejma niħu. Niħu għeddi, per eżempju, għed niħu mil-kappatit, niħu dik rek, bil-kotta u b'dasejt per-sin, jew t-miraxi. Jgħed bissa nimla bil-rek. Għaddi ċajt l-affarijiet, naqqat ħafna affarijiet, u ma jemnu mix, li għani kosa l-affarijiet, bieħ me għoza ġa waħd veru, imma t-tato bajtek ma għodu xibda, jgħiduni, jew xibda għalil. Għalli kif nista mundi biex nifsi maqtuħi. Senna xis. Kif nista jgħid bil-tul immu, imma minn nifsi ma tafin xie bil-tul, għabbal nifsi għadi. Okej. Sinjura, Għadli, ħanajdlek x'ħanamlu jena u int, tajjeb? għadli. Issa, minn mija jħa taqta, imma taqtax u ħalli n-numru tijak ma' d-direttur tagħna. Mara, leħi. Tajjeb, un-bat nkellmu kwara. Għara, jimmu għajda. Ma importax. All right? Għara, kam li bjaċir sejdi s-saħja, għaddi z-zolla jnuna f-festa. Ħalli fi. Bisfrata jgħida. Ħalli fidejna. Issa, u mbagħad wara il-programm nikkuntattjawk, sinjura. Għara, Ma titħalli n-numru ma' d-direttur, tam? Għara, ki. All right. Grazzi ħafna. Ciao, bye, bye, bye. Mela, Mattejos, taqbel ġifiri ma' min jitlob jinna f'morna niklu, sa' waġa restoran. Taqbel li najdulu biex jibdillu partijiet mill-li kell dak li aħna se nordnaw taqbel maħħa. Mela, għalix le? Jew mandi nordna mill-ewwel. Ma nafx. Dependi, da' jena għajdu per eżempju jena ordnajt plat laħam. U normalment jgħidu l-għak jisma nġiblek chips, nġiblek patata max. Again, inti diġa għandek lażdiet mela nafu ħafna drabi bizzejiet li chips hija iktar proċessata jżidu iktar affarijiet mill-patata. Mela għoddax iktar attent, number one. Nafu wkoll li għal-mod tal-kelma jekk ħajsaqsejni jisma nġiblek għal-mod tal-kelma patata jew ħaxix. Il-ħaxix fih inqas kaloriji wkoll. Imma yet again, skont, ġifieri dak il-kelma skont hija xi ħaġa fundamentali f'dil ħaġa. Skont jiena x'kien dakinhar. Skont jiena x'ħanikol dakinhar. Jiġifieri jekk jiena l-mod tal-kelma ma ħadx patata. Allura dik il-ġurnata spiċċajt ma ħadx karboidrati. Alright, kull ma ħadd dik in-naqra laħam u xejn iktar in inverted commas. Jiena ma għamilx sew għax ma kienx biżżejjed dakinhar. Kien kemm tajba, ġifieri mhix kwistjoni ta' dak li kell ħiera ma jfettillekx. Emmi kell illi qatt mu sejjejnek. Qatt. Imma ma jfissirx li għax il-carbohydrates, l-ġin, il-hops, iħaxnu inverted commas iktar minn ikel ieħor. Ifisser li m'għandhomx posthom. Għax jista' ikollhom posthom. Ħanej xi ħaġa tad-daħ. Xi ħaġa li ftit jemnuni biha. Illi iktar minn ti attiv, mela iktar minn ti pereżempju xi footballer, tajjeb, iktar ma inti xi atleta, iktar għandek bżonn tiekol minn dawn l-affarijiet li qed ngħidu mela rossa, ġin, patata, frott. Għamil għeddi bis-serja da. Inqas nieħu frotta, ta' kif għandu ġismu hekk, jew ġisimha hekk. Għamil training inxena. U biex tissostenja, maħx kif dawret li di, biex Tajjeb. kif ħanajda. Biex tkun kapaċi jissostni, hemmi. Dak l-exercise tiegħek iva, daw l-atleti jkollhom bżonn li jiklu biżżejjed karboidrati. Jiġifieri, mhux se ngħid le mela ħanaqbad nikollha ġin u l-frott kemm ifett illi ħalli nsir isni atleta, mhux il-kwistjoni. Kwistjoni hija illi mhux li kelli problema. Il-problema tkun illi inti għal-livell ta' kemm qed tiċċaqlaq jew mhux tiċċaqlaq. Ekkux qed ikol iktar jew inqas jew rafli. Jiena naħseb Mattejos u nieħdu telefonati, jiena naħseb bħalma ymkien ħossu ġieħ ma nafx fejn imur għand it-tabib. Kikolli bżonn kif għattilna fil-bidu inti avukat imur għand avukat. Naħseb f'dal affarijiet għandna bżonn min jigwidana tajjeb xi ħadd professjonali bħalek tajjeb. Għandna telefonata naħduha flimkien. Hello? Hello, good afternoon. Wara nofsinhar it-tajjeb. Proset tal-programm, qed nismakom, naħseb jiena xi daqsxejn differenti, xi l-problema l għandi qed underweight u ma nista' nitlab xejn. Ilu ftit ħarġ li l-gluten free li tajt il-ħobs u kollox u nżilt total loss. Qed nipprova nagħmel l-almu tiegħi u niekol, però qed narani flok ninżil. Tolbok tajjat ftit, sinjura. Problema l għandi. Okay. Għax ed underweight ħafna, ġifieri.
Imma qiegħed jigwidak xi ħadd sinjura. Le, ġifieri kellimt it-tabib u qalli normali li meta tiġi hekk għax taqleb id-dieta jiena fimni kont noqgħod attenta x'nikol biex ma neħxinx ngħid il-verità u kont kważi nikol ħobż biss. Ħobż biss u affarijiet daw l-affarijiet galletti u hekk issa daw kelli naqta kollox u qed nieħu affarijiet ta' kważi l-ħobż ma nieħu xejn. Għalkemm qed niekol u hekk ma naħseb ma tantx tiggejnieh malaj u l-wejt u mbagħadux. Naħseb daqsxejn diffiċli jiena u mbagħad għax qed ngħidlek qiegħda 44 kilos kull ma qiegħda, ġifieri għandi 54 years, kont 48 ġifieri qatt ma kont iktar, però nżilt xi 4 kilos daqqa u sparixxejt. Issa tant qed niddejjaq jiena stess ġifieri tant kemm inqas għax hekk qed ngħid min hu mod u guldan minnu mod ieħor. Okay. Dik dan bħal nixxerja magħkom għax min irid jonqos u min irid tella. Isma' jiena ma nafx hekk tixtieq xi tħalli n-numru tat-telefon mad-direttur tagħna nħallik fil-libertà. Però grazzi li qsamt l-esperjenza tajjeb, ifhimni kemm għad li kont 48? Xi 47, 40 qatt ma kont, ħafna x'dejjem kont noqgħod attenta u nieħu affarijiet ta' dieta, però llum il-ġurnata kważi jiddispjaċini li ma kontx niekol għax ara xi ġrali issa. Le ma ġralek xejn, isma' tox tinkwieta żejjed. Jiena naħseb li l-importanti fil-ħajja jiġri x'jiġri tajjeb, irridu naċċettaw is-sitwazzjoni. Ija, ħatta bi kbira jisni għax inqas ħafna. Indunajt, sinjora, però importanti li naċċettaw is-sitwazzjoni u rridu naħdmu għaliha, naħdmu magħha. Irridu ngħixu biha, irridu naċċettaw is-sitwazzjoni importanti. Nikol healthy issa tax nieħu l-laħam u hekk qabel ma kontx nikol kont traskurata fimni kont ngħidu hija l-ħobż jiġini tajjeb. Illum imma ħanejdlek ilu għal xi xarej issa li ġejtek, ġifieri bil-mod naħsebu mhux se tiġib il-weight malaj mbagħad. Jiena ma nifhimx daqshekk, sinjura, forsi ma tgħidx sejlek xi ħaġa, però xarej huma xejn ta' ġifieri għad ftit ċans ukoll. Ġifieri importanti sinjura naħseb jien fl-opinjoni tiegħi l-ewwel ħaġa li għandek tagħmel qed tgħid ħatta bi kbira, aċċetta. Taf kemm hawn bħalek? Ħafna. Jiġifieri daqqa ta' ġifieri tiskanta taqbdek għax kont inħossni hekk dejjem żaqqitu ġani u hekk ma kontx ninduna. Il-ġurnata ma ħanejdlek ilu imma jisek tħossok vojt ostra meta taqta il-ħobż tagħna tal-Malti dak l-affarijiet. Imma taf li qed tagħmel għal-ġid, sinjura. Puntu m'hemmx tagħmel. Mhux hekk u le ifhimni għax ma niklux ħobż ma jiġri xejn ta'. Le. Ġifieri. Ifhimni hawn xtieħu ma li qed iddejjaqni għax isek tonqos ħafna mbagħad. Imma ejja, ħajkellmek ftit Mattejos u jekk titħalli n-numru, sinjura. All right, jiena ġast xerjajta. Grazzi mill-qalb li xerjajta. Grazzi ħafna. Segwina, bye. Mattejos. Kif qed tgħidu tajjeb ħafna intom ġifieri qasem xejn inżid li kulħadd għandu l-issues tiegħu personali. U għall-grazzi tal-Alla kif ngħidu dejjem. Illum hawn ġifieri professjonisti hawn nutrizzjonisti u maġistrati mal-gvern. Hemm ċertu anke kondizzjonijiet mediċi illi l-aħjar li għak dietitian illi reġistrati mal-gvern daw ikunu jaħdmu iktar ma' ċertu kondizzjonijiet mediċi. Tajjeb li l-għajnuna qiegħda hawn. L-importanti l-għajnuna nfittxuha. U tibda kif qed ngħidu minn sempliċi telefonata, x'issa dak li jkun jgħidlek isma' inti m'intix tajdejja jew fil-każ tiegħek. Aħjar titkellem ma' dak jew ma' ieħor. X'issa jew jgħidlek ejn ma sax ngħinek. Forsi inserta xi ħadd xejn iktar aggressiv. Imma naqas tgħidara. Diġà solvejt biċċa dak żgur li lebda. Għandna telefonata noħduha flimkien. Hello, wara s-sinar tajjeb. Wara l-ofsinar tajjeb ilkom ukoll. Ħanajlek jiena li kelli ċempilt ħankun onesta. Biex ngħid proset lilek tal-programm. Grazzi. U Mattejos. Kemm nieħu pjaċir nisimgħu u narah dik id-bissima fuq wiċċu. Kemm hu gustosu? ħafna. U n-nifsu iżommok tara u tinteressa ruħek dak li jkun qed jgħid. Proset tgħidlu keep it up. Qed jisimak, grazzi ħafna sinjura, qed jisimak Mattejos. Thank you. Grazzi, bye. Ġurnata tajba. Għandna komplimenti żbieħ hija verità. Ħammart li wiċċju. Hija tidher kemm taħmar bil-mod. Nassiguralek li kif kont bħaj. Mattejos, konna qed nitkellmu fuq restaurants u affarijiet. Ġieli tmur pereżempju u jsib ħafna minn appetizers tajjeb. Ġuri inti qed tissuġġerixxi li jekk nieħdu l-appetizers u starters u nifqu hemm jien naf. Le, ara, mela kemm tajba, again ta' skont, ġifieri jekk inti ħriġ tikol fil-għaxija u taf li dakinhar kilt biżejjed u ma tix terġa' toqgħod tikol ħafna ikel.
automatikament ħatmur xi ħaġa żgħira. Però l-appetizers jistgħu jkunu tajnuna kbira lina f'liema sens. Ejja nkunu sinċiri Mattejos, ikunu tajbin u ma tistax jisak ma. Ħanajdlek straight, waħda mill-ikbar żbalji kbar li nara Malta hija li meta pereżempju jien idmor xi restorant inti jġiblek il-ħobs inqabel u l-butir. Illi inti wasalt bil-ġuħ, tajta xina ħanikol l-lum u għar nofsinar mela fil-ħodu nqot ħafifa. U tibda warem, xifu dak il-ħobs, ibda, idlek bil-butir. Ġewa, idlek, ġewa. Meta kieku jaħasra inti minn flok ordinajt appetizer, u l-appetizer ordinajtu, mela dan, mux se jġiblek kem trid ħobs, għamma ta' ġibna oħra ħobs. Appetizer ordinajtu għandek li għandek, u tajtina ħat l-appetizer, jista diġa jifrankarek ħafna mill-kaloriji li inti stajt ħadd f'dak il-ħobs bil-butir u affarijiet oħra. Tendenza oħra pereżempju jagħmlu żejt fuq il-plattina, tbil, erġamel. Mhux qed ngħidu li ħadd tagħmel ħadd eħxin ċubbum ta'. Imma bdaq xejn ħasra ħsieb. Naħseb hekk tagħmilha ta' kuljum le speċi ta'. Ma anke kieku ħadd appetizer illi jimliek u ħadd pjaċir bih. Biss ikun aħjar milli inti waqgħet għal dawk l-affarijiet. Ħalli mbagħad taf li jisma' ħanordna main course. Kil ħaġa żgħira, forsi tal-Father's Day ħaġa deżerta żgħira wkoll. Mhux kollox free for all imma nimxi ġast bl-aptit għax l-aptit. Imma jista' ġej is-sajf tajjeb, ġej is-sajf, kulħadd ġobdejna naħseb. Jien naf flaxija għaliex mal-familja anke timxi nara. Il-ġelat, allura ħanejdulu le fis-sajf aħna. Ma nistgħux niġu ġelat kuljum pereżempju. Il-kelma kuljum diġà tbeżżak naqra li toqgħod kif għamel xi nagħtlu kuljum. Għax kuljum fimni meta l-ikel ikun fih ammonti kbar ta' zokkor, mhu jagħmel l-ebda ġid. Iż-zokkor huwa assoċjat direttament mal-waste. Direttament. Jiġifieri sabu li ċans kbir li inti tkun bloated, illi inti tkun minn fuqha minn zaqqek li anke tela ċertu xi ħadd zaqqek, ikollu relazzjoni pjuttost diretta ma' zokkor. Jiġifieri dik xi ħaġa number one. Number two, hemm ukoll ikel kiesaħ, illi aħjar minn ikel ieħor. Ġifieri pereżempju l-famuż sorbet, fih inqas kaloriji, inqas ħsara. Skemm ikun ħelu dak. Ħellu ma inqas periklu mill-ġela tradizzjonali. Again, issa mbagħad hemm skont tipi ta' ħalib, hemm min jagħmellek il-ġelat bl-skimmed milk u bil-full fat milk. Da kollox jaffettwa xi ftit. Jiġifieri l-aħjar jaħassra nsibu aħna sistema taħdem magħna u ma nfittxux naħseb il-qofol huwa dan ta' magri, tara kemm induru fuq ikel u nagħmlu. U training, mhux l-iktar nafsu fuq training. Huwa il-qofol għalfej qed nagħmel li qed nagħmel. Jekk jiena il-kontentezza ta' ħajti u dak il-ġelat, għandi problema naħseb. Il-kontentezza ta' ħajti għandha fil-verament tkun illi jiena ħossni vera komda bija nnifsi. Illi ħoss ġismi li qed jiffunzjona, li għandi bżonn niġri ġirja ġrejta biex nilħaq tal-linja. Jekk għandi bżonn inġorri x-xirja ġarrejta. Jekk ġew it-tfal u tfal ta' tfal u rid nerfagħhom erfajthom. Mhux illi jiena naf li b'dak li qed niekol u b'kemm minix qed niċċaqlaq, qed nitfali nifsi l-baħar. Qed nitfali nifsi ma sax nilbes l-rit, inħossni iktar għajjena, inħossni iktar batuta, ma jkollix enerġija, ma jkollix determinazzjoni, hemmhekk. Mhux dik hija l-vera pjaċir tal-ħajja jiena ma nafx. Tajjeb fl-opinjoni tiegħi ngħid kif inħossni jiena huwa kollox. Meta nqum marit, napprezza ħafna x'għandi. Ngħid taħseb parku kelli ngħixek ta' kuljum. Eżatt. Jiena nammira ħafna Mattias, pereżempju, iltqajt ma' grupp nisa jiena, tajjeb, illi mhumiex żgħar huma nisa tad-dar bħali, tajjeb u bħal ħafna, ġifieri, illi avvanzati fl-età u ħadd gost immens narhom waqt eżerċizzju, u qed ngħidlek ħadd gost narhom jagħmlu minn kollox il għaliex toħu pjaċir tara illi anke l-kelma tiegħek u ta' ħafna bħalek qiegħda tasal għand il-poplu tajjeb qed jaraw jippruvaw jagħmlu biex ħajjithom jgħixuha b'mod aħjar. Jiġifieri jiena qed ngħid hekk, jiġifieri l-eżerċizzju kemm importanti, nemmen ħafna l-eżerċizzju għandu jsir fi grupp. Għaliex waħdek tibda taqta bil-mod ma tagħmel xejn, tajjeb, kważi qast tmur timxi, tajjeb. Jiġifieri l-eżerċizzju, tajjeb, biex inti llum ma semmejniex xejn, importanti nsemmu ftit. Importanti f'ħajjitna, tajjeb, jiġifieri m'hemmx età, m'hemmx ħin. Jekk nista' ntelfek naqra. Tellef. Iktar ma aħna kbirna fl-età, iktar ħanaraw bidla kbira, f'liema sens. Mela persuna li għadha żgħira, dik forsi dik il-mami illi għadu kemm kellha l-ewwel baby. Ġisimha iva beda jinbidel ftit wara l-baby. Tajjeb. Persuna li għadha daqas biss kellha tfal, inqas bidla kbira għax il-hormones għadhom pjuttost stabbli. Kif kienu? Il-persuna l-oħra, persuna number 3, tajjeb, illi kibret forsi għaddit mill-menopawza.
Għaddit minn ċertu bidliet f'ħajjita. Minnhom ikklieta Margaret li ma taħseb inti. Ejja. L-iktar waħda illi meta tibda tagħmel it-training tara l-aqwa bidliet. L-aħħar waħda x'għadek għatta fil-bidu. Xift il-karti jidilħaq. Ġifieri dik il-kelma, iva, iktar maħna nkunu kbar, iktar ma dejna minn Kif bidliet. jista' jkun? Kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Ara kemm sempliċi sa ċertu punt. Illi iktar ma ġismek qiegħed jgħaddiż minn fuqu, iktar qed jiddetorjera sa ċertu punt. ċertu fort qed imorru lura. It-training sabu illi qisu dak ċertu pulizija li ħajlek iqaf, tibqax nieżla, tibqax sejra lura, tajjeb iqaf hemm. It-training li jagħmellek ma jħallikx tkompli sejra lura, anzi jgħidlek tibda miexi tikka l-qudiem. Allura mhux tab xejn jkun hemm min pereżempju semmejtina l-grupp ta' nisa inti. Illi jisaqsuhom u ejja inti għandek 55. Laqas kont intik 40, kemm għadek tajba enerġetika, flessibbli. Tajjeb, għaliex? Għax mhux inti ġast kemm għandek età għalijot. Kif ġismek qed jiffunzjona, inti l-enerġija li qed tarmi, kif qiegħda, tajjeb, eċetera, eċetera, eċetera. U iva, iktar ma nikbru, bl-exercise iktar naraw bidla drastika. Illu kien għadu żgħir ħafna, diffiċli ta' jitrenja xew le, iżek mid-dera biss. Għax il-bqija d-żaza għadhom enerġetiċi fuq ruħhom. Iktar ma jgħaddi żmien, iktar għandna bżonn nagħmlu dak it-training. U kif qed tajt inti ta' ejja nfittxu gruppi illi bħalna qegħdin fl-istess ilma tagħna. Ma nipretendix illi jiena ħammur ġo xi ġim pereżempju partikolari illi da magħruf għal bodybuilders jew li magħruf għal mod tal-kelma mal-irġiel biss u ħanipretendi li ħadd ma jħares lejja għax ħajaraw differenti. Pereżempju ħajraw klijenti mara għal mod tal-kelma ħajħarsu lej. Ma jekk issib ambjent li aktar komdu għalik. Ma jnot, anzi huwa. Matteo, l-aħħar 3 minuti forsi mhux qed tilħaq tirrispondi għata. Dawk li jibdew dat tip ta' dieta jmorru għand nies professjonali jew hekk. Jekk ma jagħmlux eżerċizzju, vera jistgħu jitpaħbħu l-kelma? Tpaħbih? Itpaħbih, ejja ngħidlek itpaħbih. Eżatt, naħseb taf iktar minn nies Margaret illi jgħidulek aħjar ma mill xejn id-dieta ħi. Għax vera qed nilbes sizes iżgħar, imma wiċċ id-dendel, idejja kollox impaħħa. Ġifieri biex da bid-dieta jiddendel jew? Mela, jiddendel għal raġuni. Illi jew tkun daqsxejn dieta estrema. Tkun dieta pereżempju nieqsa minn proteini. Li għamilta waħdek speċi. Ġifieri jista' jkun tkun għamilta waħdek u nexxielek ta'. Ġifieri anke dieti importanti wassala. Sewwa. Ħafna nies jafu biedu għax għandhom jagħmlu, imma ħadd ma jagħmilha full stop. Ġifieri nafu li għandna bżonn imorru nimxu, imma għandna bżonn dak ix-xaħat. Dik il-persuna, dak it-tim ta' nies illi qed jgħidilna x'ħan nagħmlu, kif ħan nagħmluhom. X'se nagħmlu meta waqajna, illi jiċċekkja kemm għamilna progress, illi qiegħed jagħmel li fejn għandna bżonnu batna email, batna SMS, ċempilnilu, x'ikun hemm bżonn. Daw affarijiet normali. Għax bħal kollox, kif tkellimna anke dakinhar, jekk inti għandek bżonn parir legali, il-parir legali mhux qed tqalleb fil-karti biex tara x'l-aħjar tagħmel, inti ħadd parir tal-avukat tiegħek. L-istess kunċett hawnhekk. Iva, jekk aħna ħanimxu għal rasna, iċ-ċans kbir huwa speċjalment jekk dik id-dieta ma jkunx fiha biżżejjed proteini illi ċertu masel il-muskulatura tiegħek tibda tintilef. Mela inti bid-dieta tkun qed taħraq kemm il-masil, kemm ix-xaħam u kemm l-ilma. B'konsegwenza illi inti ġilda tiegħek tiġi qisha borża, illi qisha m'għandix iġġemma, m'għandix iżżomm, u allura ħajder kollox ishom dendel. Mela fġieħ il-bambin namlu għażliet għax il-ħajja kollha hija għażliet Margaret. Nażel hekk jew nażel hekk. F'kollox hekk. Namlu l-aħjar għażliet biex nevitaw il-frustrazzjoni kemm jista' jkun. Il-ħela ta' flus. Għax illi inti tgħid ħanipprova di issa ħanipprova di mhux kollha frustrazzjoni, mhux kollha ħela ta' flus, u ħela ta' enerġija, illi inti nħlejt tipprova sistemi li forsi anke aktar kisruk. Flok ma qbattu qed tisma' ħanieħu gwida professjonali ħalli nara jiena x'l-aħjar nagħmel għalija personali. Dik hija importanti dejjem. Matteo, sina se ngħidlek grazzi. Grazzi lilkom. Però ngħidlek grazzi wkoll pubblikament għal dak kollu li tagħmel ma dawk in-nies li tieħu ħsieb. Iva, sempliċement messaġġ kif qed jgħid Matteo sanka email tgħinek tajjeb. Grazzi immens u jibqa' hekk. Illa għaliex għadek żgħir, għad għandek ħafna xtofri, tajjeb, u għad għandek ħafna xtajn, għaw ħafna kif smajna l-lum, telefonati u kol bweġat. U sfortunatament, ħataqbel miħaj naħseb inti, aħna malaj nittimbraw għax dik daqxej qawwi jew dak qawwi, tajjeb, ikun hemm ħafna min illi għalaikom edha sew, ejja noqdu kwieti, tajjeb għaliex ma tafx għandha dik il-persuna, ma tafx għandi jien, ma nafx għandek inti. Jiġifieri noqogħdu attenti ħafna minn dil-biċċa żgħira laħam li għandna u ġew. Għax daqskemmi tajba,
tista' toqtol. Jien hekk ngħid, kelma tista' toqtlok u tbaxxik. Hekk. Jiġri noqogħdu ħafna attenti u ma nittimbrawx u ma niġġudikawx. Ajjeb, kulħadd għandu l-istorja ta' ħajtu. Jien nappella waħda, l-iktar ħaġa sempliċi tista' tagħmel li dak li jkun liġi għall-għajnuna tiegħek tisimgħu. Eżatt. Anka jekk ma tiftaħx